In-nefqa tal-gvern fl-aħħar snin żdiedet għax fost oħrajn żdiedu l-pagi wara l-iffirmar tal-ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-gvern u anke għax kiber l-investiment tal-gvern fi proġetti kapitali. Minkejja żieda fin-nefqa xorta waħda pajjiżna ma komplix jiddejjen, anzi bil-kontrarju irreġistra surplus. Dan għax fost oħrajn il-gvern irnexxielu jżid it-dħul tiegħu mingħajr ma introduġa l-ebda taxxa ġdida, anzi naqqas it-taxxi. Il-Prim Ministru qal kif in-nefqa tal-Gvern żdiedet fi proġetti kapitali li fl-2012 kienet biss ta' 307 miljun euro. Qal li l-Gvern ser ikun irdoppja ħal 673 miljun euro is-sena d-dieħla. Qal kif ukoll irdoppjat in-nefqa rikorrenti fuq is-saħħa u l-kura tal-anzjani filwaqt li n-nefqa fuq l-edukazzjoni żdiedet b'60% aktar. Spjega kif it-dħul tal-income tax is-sena d-dieħla se jkun aktar mid-doppju ta' dak fl-2012, dan anke jekk it-taxxi naqsu għas-seba' darba konsekuttiva. Qal li l-gvern irdoppja dħul midwana għax żdied ix-xogħol turija li s-suċċess ta' dan il-gvern mhux ġej għax f'pajjiżna hawn il-ħaddiema barranin iżda mill-għaqal tal-gvern. Il-Prim Ministru qal kif għal darba tnejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li dan huwa baġit riċiklat. Madankollu il-Prim Ministru għamel elenku sħiħ tal-miżuri li qed jibdlu il-ħajja tal-familji. Irrepetejna it-tnaqqis fl-income tax. Irrepetejna iż-żieda fil-minimum wage. Irrepetejna żieda fil-pensjonijiet. Irrepetejna żieda fil-benefiċċji għad-disabilità. Irrepetejna żieda fl-istipendji. Irrepetejna stipendja min jirrepeti, irrepetejna l-kontijiet orħos, irrepetejna child care b'xejn, irrepetejna ċekkiet għall-inġustizzji, irrepetejna trasport b'xejn, irrepetejna l-flus biex nagħmlu t-toroq. Il-first time buyers, il-second time buyers, it-taxxa fuq il-masters u l-PhD, it-tablets, iż-żieda fil-leave, il-budget bla taxxi, illi qegħdin nerġgħu nirrepetu dan il-budget bla taxxi. Madankollu l-Prim Ministru qal li żgur ma ġewx riċiklati miżuri ta' amministrazzjonijiet preċedenti. Tafu x'irmejna u ma rriċiklajniex il-kontijiet l-olja, it-taxxi olja, il-bolla olja, l-patt olja, id-deficit u d-dejn irmejna, Sur President. Dwar il-kumpens tal-oli tal-ħajja, il-Prim Ministru qal li l-Gvern mexa fuq il-mekkaniżmu tal-kola li hemm qbil dwaru bejn l-imsieħba soċjali. Qal li l-Oppożizzjoni li titkellem ħafna dwar ir-rule of law trid twarrab il-mekkaniżmu tal-kola li żamm paċi industrijali anke jekk imsieħba soċjali ma jaqblux. Waqt li stieda li l-kap tal-Oppożizzjoni ħares lejn id-dokument li ħareġ huwa stess innota kif l-inflazzjoni illum hija nofs ta' dak li kienet taħt il-gvern ta' qabel, waqt li elenka bost eżempji ta' kif il-gvern irnexxielu jrażżal l-oli tal-ħajja. Aħna irnegozjajna u rregolajna dak li għandu x'jaqsam l-oli fil-prezzijiet ta' l-uniformijiet. Neħħejna il-ħlasijiet tal-eżamijiet. Illum il-ġurnata għandek familji li għas-sena d-dieħla meta tfal tagħhom ħajmorru biex jagħmlu eżamijiet tas-sekku tal-medsek ħajkun hemm minnhom jiffrankaw 200 euro. Li dawn u anke iktar mhux ħanfakkar irraħħasna l-kontijiet tad-dawl, raħħasna t-tariffi tal-ippjanar illi kienu waslu biex ħafna familji jaqtaw qalbhom li jagħmlu xogħlijiet fid-djar tagħhom. Qed nagħtu it-trasport b'xejn lil ħafna. Raħħasna il-prezzijiet ta' bosta mediċini, raħħasna Sur President. 230 tip ta' mediċina sa' 67%. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kif il-ħajja mis-sena ta' qabel żdiedet bi 2.3% kontrarju għall-4% li kibret bija taħt gvernijiet nazzjonalisti u kien għalhekk li kienu nataw żidiet akbar għax il-ħajja kienet tol aktar.